Matul iż-żmien li għamel l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta, seħħew diversi avvenimenti importanti. Forsi wieħed mill-aktar importanti kien l-assedju l-kbir tal-1565. Dan l-assedju mhux biss kien importanti għal kavallieri stess, iżda anke għal futur ta' Malta. Il-kavallieri iddeċidew li jibnu belt ġdida wara din ir-rebħa u bekk saħħew posthom fil-gżejjer tagħna. Il-bini tal-belt Valletta kien bħala mafkar ta' din ir-rebħa. Fl-istess ħin il-kavallieri ħasbu wkoll fil-bliet l-oħra li kienu fil-qalba tal-ġlied matul is-sajf imdemmi tal-1565. Il-Birgu ingħata t-titlu ta' Ċità Vittorjosa, il-belt rebbieħa. Iżda interessanti li mafkar għal din ir-rebħa hekk importanti ma waqfux. Kellu jkun fis-sena 1705 li l-Ordni ħaħsieb li jwaqqaf mafkar pubbliku, eżattament fil-misraħ ewlieni tal-Birgu, il-belt li kienet il-kwartieri ġenerali tal-Ordni sakemm inbniet il-belt Valletta. Dak iż-żmien il-misraħ tar-rebħa kif inhu magħruf kien ferm iżgħar minn dak li naraw illum. F'nofsu kien hemm it-torri tal-arloġġ li kien wieqaf matul l-assedju. Il-mafkar inbena viċin tiegħu kif jiġdu diversi ritratti antiki. Il-mafkar huwa sempliċi. Naraw pedestal mirqum u għoli imdawwar b'rixtellu tal-ħadid. Fuq nett tal-pedestal hemm il-figura li tirrappreżenta r-rebħa. Din il-figura ta' mara hija murija imlibsa bil-korazza u f'idejha għandha wkoll xabla. F'idejha l-oħra qed iżżomm tarka li fuqha għandha l-arma tal-Gran Mastru Ramon Perejos Jerocaful li turi 3 lanġasiet. B'hekk jidher ċar li dan il-mafkar sar fi żmien dan il-Gran Mastru. Il-palma li qiegħda żżomm f'idejha din il-figura tirrappreżenta il-martirju ta' mijiet ta' kavallieri, soldati barranin u Maltin li tilfu ħajjithom matul l-assedju l-kbir. Mal-pedestal hemm imbagħad numru ta' armi oħrajn. Dik li hemm fuq quddiem qiegħda turi dik tal-Gran Mastru La Vallette, li fuq kollox kien l-eroj tal-assedju l-kbir. Fil-ġnub hemm żewġ armi. Waħda qiegħda turi l-arma tal-Ordni ta' San Ġwan u l-oħra qed turi l-arma ta' Malta. Fuq wara nett hemm imbagħad l-arma tal-Kuruna Ingliża minħabba li sar ir-restawr fuq dan il-mafkar fis-seklu 19. Iżda hemm dettall ieħor li huwa ferm interessanti. Mad-dawra tal-istess monument hemm rixtellu li għandu numru ta' dettalji simboliċi u li jorbtu ħafna ma' dan il-monument mal-avveniment li qiegħed ifakkar. Jekk wieħed jagħti ħarsa il fuq tar-rixtellu, naraw li hemm kemm xwabel kif ukoll l-anezz. Il-parti ta' fuq tagħhom turi wkoll il-forma ta' salib li huwa s-simbolu tal-insara. Dawn huma mbagħad murija neżlin l-isfel u jidħlu fin-nofs ta' nofs qamar li huwa is-simbolu tar-reliġjon Musulmana. Dawn is-simboli juru eżattament li l-assedju kien ukoll gwerra reliġjuża. Illum il-ġurnata il-mafkar jista' jiġi apprezzat aktar minħabba r-restawr li sar ftit ta' żmien ilu kif inhu xieraq.